Laqa kienet waħda pozittiva, kienet kordjali ħafna. Il-Prim Ministru samana u sama ċertu problemi li qed niffeċjaw u żgur li ma kienx jaf bihom, però għalilna li ħajjitrattom. L-andament tal-laqa kien wieħed pożittiv. Il-Prim Ministru fehm il-preokkupazzjoni li għandhom il-gażini tal-Banet ġew tramite l-għaqda tkellimna miegħu fuq dawn l-istess problemi li l-iktar li tkellimna kienu dwar il-banek tal-lottu, dwar il-konsum elettriku u il-ma, ma l-iktar l-elettriku. Allora tlabna li forsi kun hemm iktar għajnuna fl-installazzjoni ta' pannelli. Din il-laqgħa kienet produttiva ħafna. Stajna kellna kull ċans li npoġġu l-pożizzjoni tagħna lill-Prim Ministru l-Onorevoli Simon Busuttil. U minna ħareġ il-panel li kellna quddiemna fehm sew x'inhuma d-diffikultajiet li konna qed niffaċċjaw u anke t-triq illi rridu nimxu l-quddiem.